Hemm żewġ atturi li jgħidu ġratilhom xi ħaġa l-Verdala, ma jien ma tantx isa. Eżempju l-Verdala fuq. Kien ħosni ostjak ċertu dwejja u fuq. Kien jimbuttak il-post. Jimbuttani ħosni skomdu, stja. Konna nitilaw nitfu. U ma tidħol ġewwa imkamra partikolari, stja. Imma ver kont nħossi glum. Mario Mikallef kien irrakkonta l-istorja tajba ħafna waqt li qed jiffilmjaw hemmhekk kienet. Però mbagħad hemm ħaġa oħra, mela ta' Mario Mikallef kienet storja fejn raw letteralment persuna jekk minister żball fit-tieqa u lana fħa taqbes u laqqasek u lana fil-mara tiegħu netili jew xi ħadd kien taqqas ħażin wara ġifieri għax tant kien ċert li ra dak li ra. Imma mbagħad hemm persuna oħra li għexet hemm minn duk intifel sa ma kiber illi ħsieb hemmhekk kemm il-darba saqsejtu hemm illi qatt ma raġej. Veru, Jew forsi mhux ma jkunx irid jitkellem jew jien naf. Le naħseb vera kien jara xi ħaġa ma. Forsi kien il-Ghost Justin. Però kien hemm żewġ atturi li jgħidu li kienu raw issa xi ħaġa xi fjamma jew xi ħaġa hekk nizla mill-faċċata jew xa tistaqsi x'kienet. Imma again mhux għax immerjhom jew I want to downplay what they said ta' ġifieri. Fjamma f'liema sens. Ma nafx issa fjamma niżla u dawk ħarsu li xulxin qalu int rajt bħali għanti li. Fjamma bħal ballun ġifieri. Bħal ballun tan-nar. Interessanti. U tnejraw ġifieri mhux se tmerjhom żgur l-ostra. Kien hemm storja li vera nixtieq nagħmilha. Eżammilek id-diska. U dejjem xtaqt nagħmilha qatt ma kellna ċans għaliex konna wasalna biex nagħlqu s-sensiela. Tinċas nispiċċa. Ħa xejn ħalsek. Bidlu dal-sus. All right. Illi kienu marru camping f'post u kien hemm x'kien hemm ma kienx qed tħallihom bil-kwiet apparti li ra żewġ forom jiġru fil-bot, mhux ta' nies, kien jidher qisu duħħan qal. U nemnu għax il-persuna serja ħafna mhux ħatoqgħod tikdeb. U ħsejjes u jgħid jiftakar ukoll pereżempju iżhom scratches ma taħt it-tinda u ġraw iktar affarijiet. Karozza nsteħtitilhom jiġifieri dana jipprova jistarti għal magna u marlu xejdulu kellu jiġi xi ħadd biex isewwilhom għal ma qadniex bikwietna insomma dawk it-tliet tiem li konna qegħdin hemm jew jumej. It turned out li fl-istess post kien hemm xi każ ta' murder li jaf x'kienu u il-persuna kienet indifnet hemmhekk. U għalina ma nafx għalimma. Lej n-nord ta' Malta. Ma nixtieqx ngħid fejn, ma nixtieqx ngħid. Żeqa ħallija vaga fejn. Lej n-nord ta' Malta għandi storja tal-osti hemmhekk. Għandu suppost għandu jiġi rakkontaħħinna u hekk. Tajjeb. Mbagħad kellna nagħmlu kollu frajt ma rajtx kien nisma' misteri hekk u konna naqbdu misteri hekk. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.